fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Biex niċċelebraw dan il-misteru qaddis tal-Ewkaristija fejn it-tħejja tagħna hija biex nilqgħu lil Ġesu li ġej. U għalhekk nitolbu maħfra tan-nuqqasijiet tagħna biex qalb sinċira nisimgħu l-kelma tiegħu u nirċivuh b'mod iktar den. U għal dan nitolbu maħfra. Mulej, int kont imxandar mill-Antik Testament mill-profeti kollha. Mulej ħnina. Kristu, inti sirt bniedem bħalna meta twelidt minn Marija Verġni. Kristu ħnina. Mulej, int għattarġa tiġi biex tiġbor l-umanità kollha purifikata bil-misteru tal-għid tiegħek. Mulej ħnina. Eħanna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-uditi din nofruha għal rwieħ tal-familji ċifaj u magro. Nitolbu ku Alla tista' kollox biex aħna li ilna ħafna imtaqla u mjassra mill-madmat tad-dub ngħilu l-ħarsien bit-tweli ġdid ta' ibrek li qegħdin nistennew. Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Araw, għad jasal żmien, oraklu tal-Mulej, meta nqajjem lil David rimja ġusta li jsaltan ta' sultan u jmexxi bil-għaqal u jagħmel is-sewwa u l-ħaq fil-pajjiż. Fi żmienu Ġuda ikun salf u Iżrael jammar fi żgur. U dan hu l-isem li sejħulu il-Mulej is-sewwa tagħna. Għalhekk arawhom ġejjin jiem oraklu tal-Mulej meta ma jgħidux iżjed. Das kemm hu ħaj il-Mulej li tela l-uliet Iżrael mill-art tal-Eġittu. Imma das kemm hu ħaj il-Mulej li tella u ħareġ in-nisel ta' dar Iżrael mill-art tat-Tramuntana u mill-artijiet kollha li fihom xerridhom. Imbagħad jistgħu jagħmlu farthom. Il-kelma tal-Mulej. Ngħidu flimkien. Tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u sliem. Tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u sliem. U Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek li bin is-sultan biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imfejken tiegħek. Tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u s-sliem. Għaxu jeħles lill-fqir u li se jaħlu u lill-imsejken li m'għandux min jgħinu. Eħen għaddajjef u għal-fqajjar u l-ħajja tal-fqajrin is-salva. Tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u s-sliem. Imbirek il-Mulej Alla ta' Iżrael li waħdu jagħmel ħwejjex tal-għaġeb. Imbirek għal dejjem ismu nsebbaħ timtela l-art kollha b'sebħu. Amen, amen. Tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u s-sliem. Alleluja. Alleluja, Alleluja. O mexxej ta' dar ta' Iżrael li tajt il-liġi lil Musa fuq il-Sinaj, ejja ifdina bil-qawwa ta' drijek. Alleluja, Alleluja, Alleluja.
Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. It-tnissil ta' Ġesu il-Messija sar hekk. Ommu Marija, wara li tarset ma' Giuseppi qabel ma marru joqogħdu flimkien, saret bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Żewġa Giuseppi li kien raġel ġust u ma rridx ixandara quddiem kulħadd, għamel il-ħsieb li jibgħatha bil-moħħ tan-nies. Meta kien għadu qiegħed jaħsibha, derlu anġlu tal-mulej fil-ħolm u għallu: Giuseppi bin David, xejn la tibża tieħu għandek lil martek Marija, għax dak li tnisser fija ġej mill-Ispiritu Santu. Iser ikollha iben u int issemmejh Ġesu, għax hu isalva il-poplu tiegħu minn dubithom. Dan kollu ġara biex iseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal: Ara, ix-xebba tnisser u jkollha iben u jsemmuh Emanuel, li bil-Sina jfisser Alla magħna. Giuseppi meta għamel kif ordnaru l-anġlu tal-mulej u ħa lil Marija b'Martu. Il-kelma tal-mulej. Waħda mit-talimiet jew messaġġi li nistgħu nieħdu mill-misterju jew il-festa tal-miliet hija din: Alla huwa fidil għall-wedjiet tiegħu. Mhux bħalna l-bledmin ngħidu u nwedu ħafna affarijiet u mbagħad qisu ma sar xejn. Alla fidil u għaliex fidil? Għalax dak li wiegħed li jsalva l-umanità saħ permezz ta' Ġesu meta sar blieda bħalna biex bil-mewt u l-qawment tiegħu jifdi id-dinja kollha. U dan hu allura il-ferħ li għandna jkollna għax irridu nittrattaw ma' Alla li dak li jgħid isaħħ. Issa l-Antik Testament, il-poplu ta' Iżrael kien jistenna l-Messija u l-profeti kollha b'xi mod jew ieħor kienu dejjem iħabbru b'ċertu simboliżmu u b'ċerti fatti. U llum smajna li Alla wiegħed bin David biex ikun il-Messija. U għalhekk il-Vanġelu wara li smajna l-ewwel qari fejn Alla qal inqajjem lil David rimja ġusta. Jiġifieri sa jġib il-ġustizzja bin razza jew min nisel ta' David. U r-rakkont tal-Vanġelu hemm is-sem ta' Marija u s-sem ta' Giuseppi. U s-sem ta' Giuseppi kien l-iktar importanti għaliex hu li kien mir-razza jew mid-dixxendenza ta' David ifisser li Ġesu huwa bin David. U għalhekk il-foqra mniktin kienu jsejħu lil Ġesu bin David, ħennalija pereżempju dawk l-omja ta' Ġeriko. Kienu jarfuh għaliex il-Messija kellu jkun mid-dinastija ta' David. U din hija l-wegħda li Alla għamel li batt lill-ibnu biex min jemmen fih isalva. U kif nistgħu nsalvaw? Kif għamel Giuseppi? X'qalilna l-Vanġelju tal-lum? Illi quddiem il-misteru tat-twelid ta' Ġesu u Marija tħawwat u ma rridx donnu jaċċettaha bħala martu għax ma kienx iħossu dan li jkun qrib Marija. Imma l-Vanġelu jgħidilna Giuseppi meta għamel kif ordnaru l-anġlu tal-mulej u ħall il-Marija b'Martu. Is-salvazzjoni tagħna llum fejn tikkonsisti? Li nagħmlu bħal Giuseppi. Nagħmlu dak li jgħidilna. Nagħmlu dak
li juxira skont il-kelma talla. Nobdu il-kmandamenti, namlu ħillitna biex nejxu kif ridna l-mulej. U hemmhekk hija s-salvazzjoni tagħna. Għaliex? Għax aħna nemmnu li Ġesu huwa li ben ta' Alla. Ġesu huwa dak l-Alla magħna u ma ġiex fil-miljet għex il-ħajjeti hu magħna u daqshekk, imma Alla bil-misteru tal-Knisja għadu fostna biex isalvana. U għalhekk il-qudiesa ta' kuljum għalina hija grazzja għax wara li nisimgħu l-kelma tiegħu jagħtina dik il-qawwa tal-Ispirtu Santu kif tal il-Marija li saret Alla li jagħtina l-grazzja u l-qawwa li ngħixu bħala ulidu. U jekk Alla wedna li għamilna ulied u għamilna ulidu permezz tal-mamudija u l-sagramenti tal-Knisja, allura rridu ngawdu napprezzaw is-salvazzjoni dik li l-wettqu rrida tagħna. Ejjew f'dan iż-żmien tan-novena tal-Muriet nippruvaw ngħixu din l-istennija ta' tiġdid li jiġibilna Ġesu. U l-preparazzjoni tal-Miliet mhijiex biss li nagħmlu presepju li nżejnu u affarijiet sbeħ ħafna. Imma biex aħna niltaqgħu ma' Alla f'dan iż-żmien tal-Mulej, speċjalment bi qrara tajba, kif ngħidu bil-Malti rara sura ta' nies, biex niltaqgħu mal-Mulej jaħfrilna id-djufijiet tagħna u mbagħad it-qarbien li nagħmlu f'dan iż-żmien tal-Miliet ngħixu verament li Alla huwa magħna. Għax Ġesu fl-Ewkaristija speċjalment bit-qarbien isir ħaġa waħda magħna. Allura għandna kull dritt li nimmeditaw u kull dover li ngħixu li Alla huwa magħna f'Ġesu Kristu. Il-Mulej Ġesu u l-er imnissel minn David biex iġib il-ġustizzja u s-sliem fuq l-art. Ferħanin għax il-miġġa tiegħu qrib nitolbu l-Alla l-Missier li bat lill-Ibnu biex isalvana u ngħidulu ejja Mulej Ġesu. Int li għaraft ismek ibnek lil Giuseppi, ir-raġel ġust, kabbar il-fidi tal-poplu nisrani bil-qawwa tiegħek bħala Salvatur, nitolbu. Int li tisma' il-krib tal-maħqurin tiegħek, għamel ġustizzja ma' minnu imsebbaħ u min qiegħed isofri inġustament, nitolbu. Int trid lil Giuseppi jilqa' lil-ibnek Ġesu u lill-Ommu Marija bil-fidi. Għajn lill-ġenituri jilqgħu kull ħajja ġdida bħala don tiegħek li ġġib magħha barka u ferħ, nitolbu. Int Alla magħna għenna ngħixu bil-fedeltà fid-dawl taż-żjara tiegħek, nitolbu. Nirringrazzjaw il-Mulej li qed jagħtina xita sabiħa li tant meħtieġa għall-art tagħna biex qatt ma tonqos il-neċessità tagħna bħala frott tal-art, nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Preghiamo perché la venuta del Signore sia per noi momento di gioia, perché Dio è fedele alle sue promesse e perché questo Natale sia per noi l'incontro per eccellenza ma con Gesù, perché è il Figlio di Dio fatto uomo come noi. Nitolbu, preghiamo. Ejja Mulej Ġesu. Fiskiet irresqu it-talb tagħna. Mulej Alla, int sit u mexxej tagħna il-poplu tiegħek, ejja biex tifdina bil-qawwa tal-umanità għaddisa ta' ibnek li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubita jtajtna dan il-ħobs li għedin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bidem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura ta' il-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubita jtajtna dan l-imbit li għedin nofrulek, frott ta' d-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. F'ġeħismek mulej qed nofrulek dan is-sakrifiċċju biex nagħilgħu il-grazzja tiegħek u jkun jidħolilna sehem fil-ħajja bla tmiem ta' ibnek li miet biex jeħles lilna minn mewt ta' dejjem, Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżukħal lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew mulej Missier Addis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u daġid tas-salvazzjoni tagħna li dalodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru l-profeti kollha fl-Antik Testament bix-xandir tagħhom. L-Om Verġu Marija stennitu bl-akbar għoża. Ġwanni l-Battista ħabbru bit-tifħir meta orob u rieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru tat-twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew bit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġu l-qaddisin intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla għejla Addis, Addis, Addis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismawet u l-art u li bl-glorja tiegħek. Osanna fil-oli tasmawet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-oli tasmawet. Addis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, ratt il-ħaj, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħaj tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misterju tal-fidi, inħabru l-mettijek mulej, nxaldu bil-fer għawmentijek, nistennawk sa ma tiġi bil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-awmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħof tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rodulek ħaj, għax oġbok tilħana hawn qudiemek biex nagħduk. U miċ-ċogontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisewijiet li jimna nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u qed taf li mħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministru u l-poplu li jint għażilt għalik. Ftakar fil-qaddejja tiegħek tal-familji Ċifaj u Magru,
li joġbok issejħilhom għal għandek minn dinja. Ftakar fħutna dawk li raqdu bit-tama tal-għawmien, daħħal qudiemek il-mejtin kollha fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi mqazzhom Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infarruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Jekk aħna narfu li Alla huwa missielna, allura nagħmlu li qiegħed magħna l-Emanuel. U jekk huwa missier li jħobbna bħal ulidu, żgur sa jagħtina dak li wedna, is-salvazzjoni. Fidi u tama nitolbu kif għallimna huwa stess. Missielna li inti f'ismaw jitqaddes ismu, tiġi sarnatek, ikun li trid kif is-sema jgħidha frar. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubitna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib iżdar iżda mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi li żminna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom islem, nagħtikom islem tiegħek, la tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslemu laqda li jintrit fija, intri tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf talla jitneħħi mill ta' dinja. Danu Ġesu li ġej, danu l-ħaruf talla li jneħħi d-nubet ta' dinja, ħejn aħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna għal-ħajja ta' dejjem.
ngħidu flimkien talba tal-Knisja dan iż-żmien. Ejja mulej Ġesu, id-dinja qed tistennek. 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 Nitolbu. Naħsbu mulej fuq it-tieba tiegħek f'nofs it-tempju tiegħek biex nitħejjew kif jixraq għall-festa solenni li ġejja tal-feddej tagħna Ġesu Kristu li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Qabel ma nirċievu l-barka tal-aħħar, ngħidu talba l-Madonna ta' Binu biex nafdawla dan iż-żminijiet tal-festa tal-miliet biex aħna u ta' madwarna jistqarru li Ġesu huwa liben ta' Alla imwiet mill-missien. Nitolbu wkoll għall-morda u għal dak kollha li jitolbuna biex minn dan is-santwarju nitolbu għalihom u ngħidu flimkien. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, il-merkinti vostri nisa, u mbierek il-frott tal-ġustijaj Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tobalina metimbi, issa u fissija tal-met tal-ammen. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Ġurnata tajba li kulħadd.